Matul l-ewwel kwart ta' din is-sena Malta rreġistrat l-ogħla tkabbir ekonomiku minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-fatt kontra medja ta' tkabbir ta' 1.8% madwar l-Unjoni Ewropea meta mqabbel mas-sena ta' qabel, il-ġid nazzjonali ta' pajjiżna kiber b'4.9%. Din hija t-tieni darba matul il-leġislatura preżenti li pajjiżna kellu l-akbar tkabbir ekonomiku fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Fit-tieni kwart tal-2013 il-ġid nazzjonali kien żdied b'5%. L-aħbar li Malta kellha l-ogħla tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea ġiet ftit ġimgħat biss wara li pajjiżna kiseb għall-ewwel darba fl-istorja l-inqas rata ta' qatt fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Stqarrija tal-Gvern tinnota li dan jikkonferma l-qagħda tajba tal-ekonomija tagħna li mhux biss qed tikber pass kważi 3 darbiet aktar maġġel mill-bqija tal-Unjoni Ewropea, imma qiegħda wkoll tiġġenera ammont rekord ta' postijiet tax-xogħol. Il-Gvern żied jgħid li dan huwa ċertifikat ieħor pożittiv għal pajjiżna u fix-xhur li ġejjin se jkompli bil-ħidma tiegħu biex l-ekonomija tkompli tikber u twassal għal aktar titjib fid-dħul tal-familji u n-negozji f'pajjiżna.